Ir-riskju ta traffikar ta' persuni f'Malta żdiet fl-aħħar snin. Din id-dikjerazzjoni għamilha l-uffiċjal ta' Identity Malta-Rajin Spanjol waqt seminar fil-Jum Internazzjonali kontra traffikar tal-Persuni. U qalali li ż-żieda ta' ħaddiema barranin f'Malta żiedet ir-riskju ta' sfruttar u traffikar ta' umani. Ċifri li ġew prezentati u rewli sa tmim l-2018 kellna 2499 barranin jaħdmu f'Malta. Bin-numru ma jinkludix ċittadini ta' pajjiżi terzi li gawdu minn protezzjoni umanitarja, ċittadini mhux membri tal-Unjoni Ewropea ta khom, u l-familji tagħhom u barranin oħra li qed jgħixu legalment f'Malta u l awtoritajiet ma jafux bihom. Min jaw il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tas servizzi tal-Ħarsin Soċjali Alfred Grishti, Wissa min li ħafna ħaddim ma barranin et jitħadmu pagi li huma ferman qas minn dawk li jieħdu oħrajn li għamlu l-istess xogħol. Fos dawn impjegati barranin fis-settur tal-kostruzzjoni li qed jaqilgħu 5 euro fis-sija biċ-ċifra li hija ferman qas minn dak li huwa normali għal Maltin fl-istess industrija. Alfred Christian fasid bżon bżonn li l-ħaddiema li jiġu minn barra minn Malta jaħdmu b'mod legali u għal li din hija soluzzjoni principali biex meluba din il-problema. Waqt il ħares lejn is-sena li għaddiet Grixti nota li 60% tal-vitmi li ġew assistiti mill-FSWS kienu nisa u ċifri u maddominati mill-Ukreni bi 23 vitma. Kien hemm ukoll il persuna mill-Filippini, erba' mill marixus u persuna kull wieħed minn Nepal, Moldova, Pakistan u Rumanija. Post oħrajn semma ta' grupp ta' Filippini li wara li ħarġu minn ċirku ta' traffikar għattaw xejn anqas minn 10 xhur taħt il ħarsin tal-FSWS biex setgħu qumu fuq saqajhom mill-ġdid.